Skont iċ-Chairman tal-Valletta 2018, Jason McAuliffe, il-kritika fil-konfront tiegħu kienet sproporzjonata dan minkejja li din il-kritika ġiet minn diversi bnadi fosthom minn artisti u anke membri Ewroparlamentari. Din il-kwistjoni kollha hija blown out of all proportion, assolutament. Jekk għandi dispjaċir wieħed taf x'inhu, dik illi il-focus illi l-poplu Malti irid u jixtieq allura fuq il-pożittiv ta' Valletta 2018, fuq l-inklusività ta' Valletta 2018, fuq l-erba' bit attività li qegħdin igawdu minnha l-Maltin u l-Awċin kollu ġiet sfukata ftit fl-aħħar ġranet, jekk għandi dispjaċir huwa dak. Jason McAuliffe kienet wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti meta kien mistoqsi b'mod partikolari għal kummenti li għadda meta uża kliem il-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia biex iddeskriva attività tal-massa. Jason McAuliffe qal ukoll li hu jitkellem dak kollu li jħoss u għalhekk baqa' jżomm mad-diskors li kien kwota dakinhar la minkejja l-kritika li ġiet minn diversi artisti u anke membri Ewroparlamentari li sejħu għar-riżenja ta' Jason McAuliffe minħabba l-ħsara li kien qed jagħmel lit-titlu li kisbet il-Belt Valletta dik tal-Belt Kapitali tal-Kultura għas-sena 2018. Meta mistoqsi x'jaħseb dwar il-fatt li l-Kumitat tal-Belt Olandiża li bħal Malta għandha t-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura li mhux ħatibat aktar uffiċjali rappreżentattivi tagħha lejn il-Belt Valletta, Jason McAuliffe talab biex il-ġurnalisti ikunu jafu l-fatti.